Raġel minn Niġer, Abu Bakar Ibrahim Ġabril se jintbagħat lura lejn pajjiżu wara li jiskonta sentenza ta' sena ħabs. Ġabril kellu żewġ każi ta' possess aggravat ta' droga li morru lura għal Ottubru tal-2016 u frar tal-2017 meta r-raġel inqabad bil-kannabis iżda rreżista l-arrest u weġġa' uffiċjal tal-pulizija. Instab ukoll ir-raġel kif possess ta' sikina mingħajr permess, kif ukoll li wettaq reat waqt perjodu ta' sentenza sospiża u li huwa riċediv. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud Ibrahim ingħata wkoll multa ta' 4,000 euro u rċieva kliem jiebes min-naħa tal-Maġistrat illi wissieħ li l-qorti trid li l-uffiċjali tal-pulizija ikunu protetti waqt li jkunu qed jagħmlu dmirijietom u ħadd huwa skużat tkun xi tkun ir-raġuni illi jgħeddet lil xi uffiċjal tal-pulizija jew li b'xi mod iweġġaħħom. Dan kien ukoll każ partikolari hekk kif Ġabril kien infittex dwar diversi każi kriminali meta fil-fatt kien miżmum fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fuq każ ieħor. Dan wassal biex 5 mis-6 akkużi li kellu kontrih twaqqgħu wara li ġew preskritti. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat iddikjara wkoll li l-ordni tal-Pulizija għandha tkun obduta mal-ewwel u għandu jintwera rispett lejn kull uffiċjal dejjem u kullimkien. Il-qorti nnutat ukoll li fis-soċjetà tagħna qed ikun hemm aktar okkażjonijiet fejn persuni mhux jobdu ordnijiet leġittimi tal-pulizija u wis aktar jattakkawhom fiżikament tant li mhux l-ewwel darba li jkun hemm min isofri ġrieħi anke gravi. Il-Maġistrat Mifsud fis-sentenza tiegħu kiteb li l-qorti ma tridx li membri tal-korp tal-pulizija jiddemoralizzaw ruħhom minn dan għaliex mhux dejjem isibu l-appoġġ mixtieq għall-ħidma tagħhom jekk saħansitra ma jispiċċawx ukoll huma stess moddija proċess popolari għax iwettqu dmirijietom. Fl-istess waqt il-qorti tagħmilha ċara li min jabbuża mill-poter li għandu, inkluż min jilbes uniformi, għandu jwieġeb għal emilu. Iżda l-uffiċjali tal-pulizija u l-familji tagħhom mhumiex esklużi milli jkunu protetti d-drittijiet tagħhom ukoll, inkluż kif tipprovdi l-Konvenzjoni Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem bħal kull persuna oħra.